Nil-aqwa ma' programm program iħor misjo. Dan il programm jixxanda l-kunnar ta' tlieta fissija ta' warruf u repeat il-sipt fissi ta' ta' u l ħat fl-ofsinar u 35 minuta program fejn għet nintaqaw ma diversi mistidna, fejn dawn kolla marru l-missjoni u għet nittrattaw suġġetti partikolari. Il-ġemali għaddit intaqajna ma mik u għemmek id-diskutejna it-tfal u l-missjoni. Illum insellem il-mistiedna tijaj, Mendi, Mendi Mikallef Grimon, ringrazzjak li għacċettajt u koll li tġi għawek f'dan il-program biex nkun nistaw nitkelmu d darba daqxaj suġġet daqxaj ftit tens imħabba li huwa il-maternità. U inti bħala om, ovvjament, għandek it-tfal, għandek il xandru selmu l u koll minn għawek, ħankun għet fu fuq laffariet li inti rajt bajnejk meta morna il-missjoni. Dan il-programmu għam tal-għam missjoni Malta u l-idea u li natu ftit informazzjoni fuq xnara u u xinsibu meta morru. Għan ibdab mistoqsija ġenera inti bħala om, ovvjament, kellek il-xandru, fris normali, x'kiened dik il-ġurnata għalik kienet waħda mill ġranat min l-izbahu ta' ħajti niftakar Peppi xoll u kellu jiġi jidri l-izbtar l-sol tuwer tak jahdem kienet ġurnata vera sabiħa jina t-tifel tuwelet breach jiġi veri kien imdawwar għallura kelliftit problemi ġveri laqas nistan immaġina Kiku jiena kellin wellet fl-Afrika, probabli, illum min ixaw, probabli mejta jiena. Mela tħalna mal ewwel fil-punt li għalek uh, nibda propju b'dan l-episodju u moment ta' ferħ, moment li ġipan kaħafna ħafna ferħ fil-familja, meta jitwilet ċaħat. Inti um, mort iktar minn darba l-missjoni u, rajt bajnejk is sitwazzjoni ta' daw il-pajizi. Forsi tejdin naftit li pajjiżi d mort Jina mort uh, Luganda, um, South Sudan, Tanzania, Kenya u mort u koll uh, Haiti, mort wara terremot, kena it terremot u fl-istess situazzjoni bejzik li għedin, ġviri jem faqar kbir, rajt right, nisa iweldu fit-triq affarijiet uh, tal-biza, ġviri, ma tistax timmaġinom, your worst nightmare, ġviri, Mela, persuna, mendi, inti mara, u ovvijament pjana l-familja tijak, laħi kollok it-tfal, ecc. U moħħok zgur ma joqqa ħabber rasu fejn ħajsir it twellit mux ekka, għanna l-isptar, għarra moħħok ikum biex inti kollok it-għala jista jkun tajba, minn ħafna problemi, ecc. Issa inti mort il-missjoni u semmejt li mordaw il-pajizi, kolla pajizi fqar, eccetera is-sitwazzjoni jemmek f'daw il-pajizi. Ma morrux, ma nsemmux is-sitwazzjoni fil-pajiz. F'kull pajiz għandu il-belt kapitali, normalment fil-belt kapitali jkun hemm sptar ta' xej diċenti li jinti ħatmur jemmek, etc. U kważi tista' tgħid li tista' serraħ ftit moħħok. Mhux dejjem imma ħafna mill-pajizi u hekk. Però f'ħafna pajizi li aħna nżuru li inti żort, normalment tmur f'postijiet remoti il pajjiż Hekk, x'ibda dej minn moħħok Inti li Li rajt bajneja jena, aħna konna, aħna morna sptar sta l Luganda, per eżempju, u tara, ħafna nisa, ikunu sej weldu l-axħar ġvir u dawn jiġu mill bot ħafna. U jiġu fuq motor, ġviri dana pala taxi, dawn mandomx flus l ħaġa ħagġa, ġviri jiridu jimxu u jiridu jimxu, per eżempju, erba sejat, ħamessijat, biex ġassu l-isptar, f'dik ix-xemx, U jkunu l-axar ġveri, jkunu ħajweldu, jkunu ovvijament jkollum xaħġa, għax min ikun, min ikun ħajwellet normali, dan ħajwellet fil villaġġ tiju. Stess ġveri, dan għax ikollu l-komplikazzjonijiet ġeneralment, ikollu jmur ġosbtar, ġveri tista t-immagina, mandekx flus. Tritt, t-prova t-fittex il-xaħat li ħajwaslek. U il-minħasib, il-sib mutur. Għaxemmek, l-ifqar tal-fqar, bil-moturi kollom imorru. Iġbiri, ma nistax nimmaġinani imur fuq motor, gefiri, disa xurt għala, fuq motor, u toro li jememmek, mu miex l-istess li għanna ħna. Dawn ħafna minnom iridu jaddu mir-raba, l-qasem toro, iġbiri laqas jesistu toro, imman batem triq wahda il-main main road, iġbiri sakjem din il-persuna toħroċ mill-villaċ taħħa u tasal sal-main road ikun hemm il-bot u mbagħad dejjem triq twila. tal-biża u mbagħad tasal l-isptar u jista' jkun l laqsem elettriku. Infatti, infatti waħda mill-affarijiet li jiena esperjenzajt kont insertajt kont jgħat miegħek hija li wara dan l-iskariċ kollu, wara din il ta' kollha u tmur fl-isptar mhux bil-fors meta jitwilet it-tarbija, jista' jkun inti semmejt kont breach, insomma, kellek il-komplikazzjoni għaw malta tengod għaw tim mediku li jista' jassistik u t-tarbija titwilet xorta tajba. Emmek, għandek il-problema l-ohra li jek titwilet jow qabel, jow inkalab bil komplikazzjonijiet dal-isptar partikolar l kellom teatru fej jistaw jamlu l kooperazzjoni operazzjoni zaħira. U laqqax jistaw jużaw l inkubatura x x-id-dawl. Ek, meta tibda tara din is situazzjoni din il-xena, ħana jidu kifini l-isptar li ħana r morru namorru inqas għas kien sptar diċenti. ċiviri għallin għas u għasptar ftit nadif, emfej it-tabib l għak grazzi kollox għal-ovjament għal missjo missjo Malta u missjon Australia ġdal l il sena b'new dal l-isptar. Pero s su l-axar ftit imbuttatura uħra biex ikun jista jilqa' għak u eccetera. Għalli dan kollu, għax inti semmejt. Ħaġa importanti ħafna. Inti mort l isptar u Malta. U il-tarbija ma setax twilet normali għax ridu jagħmlu l-intervent biex titwilet it-tarbija. Emmek, jek iġu biex jamlu dat-tip ta' intervent, ma jistawx jamlu. U jridu jirġaw jabdu karotza jew mutu biex jirġaw morru sati u ħarġa l-battikata li ħadu. Ek speċi bħala mara s-setnejt, xitħos. Ija, very unfair għax dina dan huwa għallottu fejt it-twilet. Lassajt konti jena, jen dajem nġib, saqajja fi zarbun tal-persuna. Inqiet, għaxina faċ li kont jim min xej speċjali, ġviri stajt kont dik il-mara. Illi għed t-prova t-fittex ptar, mandiġ flus, għaxin t-dajem mandiġ dak l-inkwit, mandiġ flus, u t-prova t x ximkien, fej forsi jistawi fej u jweldu l il-baby, u jistib kull kien malu. Ija vera tal-biza. U mandux iġu, għalek vera ħat peċir bil-miss, meta, meta ma tal missju għax bajnejja rajt right, kif il-proġetti jisiru bis-serjeta, ġviri, literalment bis-serjeta. Dal-isplar li morna ħna, per eżempju, għaltilna s-soru, għaltilna li mandomx elettriku. Mela, Robert, għalila, mela, jek l elettriku, nġibu l-panelli. Għax, <laughs> I mean ċuċċata, I mean, vera ħaġa kbira, pero jekk inti għandek dik iċċemx kolla, kollha u jkollok il-panelli solvejta l-problema tal-inkubaturi, per eżempju. Għax kienet il-problema eżempju? Il-problema kienet illi dar il-babies jitwildu kmini, per eżempju, u ovvjament aħna Malta, mek baby jitwildu kmini in edoħġu inkubatur. Issa, mek jek memx elettriku, inti baby ma t-istax inkubatur u minti xċert jek elettriku jew Irrit ikun hemm konstant irid l-elettriku, jrid ikollok moħħok li għandek l-elettriku 24-7 il-ħin kollu għaddej. Allura kikku inti għandek il-panelli u għandek il-batteries, inti tista' tiġġenera dik l-enerġija u inti moħħok mistriħ li għandek l-inkubaturi qegħdin jaħdmu. Ġiri aħna rajna baby bajnejna illi dan miet minħabba li ma kienx hemm inkubatur. U hija hija dieqa u kbira soba kbira li inti. Hemm dawn in-nies, uċċu ċaħta xillu minni in-nisa nice. ma jmutux meta jweldu, ħafna il-maġġoranza. Mean, il I mean, meta tuqqot tara statistika. Hemm percentage żgħir ħafna. U per eżempju, kontet naqra xi statistika tal-WHO tal WHO, imutu kol-jum over 830 women fid-dinja imutu um, childbirth, jiġifieri minħabba fit qala. Issa 99% minnhom dawna jiġru f'daw il-pajjiżi li huma foqra. Jiġifieri ara x'ammont kbir ta' tan-nisa qegħdin jitilfu ħajjithom meta mhux suppost daw jitilfu ħajjithom. is-sitwazzjoni hija li jekk noqogħdu nħarsu ftit madwarna, ejja neħdu Malta. Fis-sens tiġi identifikata kważi minn qabel jekk hemmx problema jew le. Hemmhekk diffiċli biex tiġi identifikata il problema minn qabel imħabba għasta ta' apparat li għandhom. Waħda mill-affarijiet li jiena minn mara, imma ċertu affarijiet meta tismaħhom t tgħid imma bis-serjetà. Ġifieri daw għall-inqas daw il-sorijiet qed jipprovaw iduru bil-karozza tagħhom villaġġ fil-ambulanza ħajtu biex ikunu jistgħu jagħmlu ftit edu education tal-mara kif tista' ta' tiċċekkja t-tarbija tagħha. Għax dawn ma'. ġol l-ambulanza jiċċekkjawhom biex għalmenu jkollhom dik il-privatezza, għax ovvjament inti għandek bżonn stretchers u x'naf u għalmenu u tammirhom il dawn il-nurses u l-midwives li jagħmlu dan ix-xogħol daqshekk importanti. Ekku, u aħna jieħati eżempju żgħir ta' xi kultant għax insertajna meta kwan din emmek, hemm kamra mim lija nisa jew it-tarbija tagħhom twildet jew jew ħadd it-twielet it-tarbija tagħhom ġew biex jaraw it-tabib biex jiżamilna l da kamra waħda tabib wieħed eċċetra. Waħna meta mmorru nagħmlu kwarter u 20 minuta nistennew, nibdew ingerigru daw ikunu ġejjin ma nafx minn fejn vera titħassaru. <im> u kullħat tħobbu mit għazin, ġviri, dan mux naħsbu li għahna hobbu nħobbu t n n nista d-dinja kolla jħobbu li t u rridu l għal-jom. Jek kolli nejlek, ek, nipqaw anke fuq il-sujġet ta' t u n-nisa ta' ġviri biex ma' naqbżux ftit il-sujġet, mekka kolli nejlek, kena esperienza partikolari li li lek -like, missetek ħafna. Jiena mis-sitni, kienem baby, baby Evelyn, u din omma u imma kalla xie komplikazzjonijiet tilfet ħafna dem umbat mietet. Il-mader? L-om, ma ħamietet l-om. Iġveri din il-baby ta' t-twelit, għana kien nasib xie t Di għanda omma mejta. Issa dina kienu għedin jihdu xsiba xie nis. Issa dawna, ovvjament, di il-mami ta' xamietet. ġveri di mandi ħalib dawn minn kien qed josib qed jixtri l-ħalib. għalina ċoċata li trid l-ħalib tal-baby. Imma dawn m'għandhomx flus. <laughs> t ma <Itfim>, tistax <laughs> timmaġina id-disprament li jkollhom dawn in-nies. Biex isibu ħalib. Biex isibu ħalib biex għal din it-tarbija it x'di Għax, kik u għem l-om għandal ħalib. Ovvijament, għandal ħalib taħħa. Pero, dini għagġi fil-fimt. Għum għaffarijiet. Bejbi vera, vera ħelwa. U ma ffajt li laqqas biss jaddunna minn moħna. Mux ek. Ġifiri niftakar meta t-wildu t-fall ti għaj. Mux kollo xeddum t-ixtri għaffarijiet. L-għu għet id-dat redda xeddum bat Il-ħalib, il-ħalib u available li bil-kwasi n-istajn li bil-limkien. Laqqas biss jaddillek minn moħna li jinti għet t-prova t-fittex jena xaħġa simili li u koll konna misjo kiena t-nitu. Kien morna l-istess mietet il-mamatija u fit-għala. Um, Blessing, niftakar kien għadu jitwilet, sibniħ skanet u fidej n-nanna. Għalli, iġda kien u ilma bil-melħ. Għax flus. Sorry, bit ilma bit għax minn jom li dan jtjajnuħ. Imma fil-fat, mux tal-li ma kienu xetjajnuħ, tal-li kienu u jtjamlu l-uktar xsara, ċetra, mbaħt konna biftit flus berbajn euro t-ixtri luħali pal-6 xur u l-lum il dal baby għandu 7 snin. Imma ħedha maffariet li jek ma t-addix minnom. U xa jenni għadin il baby baby Evelyn, u xa xa Inti semmejt esperienza l inti l tarbija me ta' konti għadallu. Ah, Baby George. Baby George. L-om weldet, weldet użajr il baby u d-għana suppost ovvijament marġo inkubatur. U ma setax, ma setax fil-inkubator, da ma setax jixrop, ma rieċ, ma, ma kena ma kienu zviluppaw sew il-lungs u il fimt il-pers li kien twilet baby zaħir, ma kienx zviluppa sew. U ma setax jixrop. U il-missir mid-dera kien għet jiprofa jara jisib minn fej il pil-flus biex jixtri il-ħalib għal-baby u il-baby l-ħakmit. Miet li minħabba li da' was, l-għol ħagġa ma s-sitax jgħot fl-inkubatur, għabad brew jiprofaw jaraw jgħforsi s-saw xistru istru xaħalli piħor, mux tal-om, fim, jiprofaw kol, minn kollox. U, l miet. Infakkarkom li għet dan il-programm, għet dan il-programm, intom, il-programm imtallam minn Missio Malta, il-programm Missio, fejn fl-imkien ma' mendi nid niddiskutu ftit il-maternita, il-tarbija u l-om. Etna naraw ftit il-difikultajiet li f'dawn il-pajizi li għanna nidu pajizi tal-missjoni f'postijiet remoti li mandom xaċċessibilita għal-sptar diċenti, imma forsi jkunu ikollom aċċess għal-sptar zaħir, jew għal-klinika kbir ta' istrumenti u affarijiet li jistaw jisalfaw l-om jew it-tarbija u permezz ta' hekk qed jintilfu ħafna ħafna ħajjiet ta' li matul is-sena l-oħra f'post partikolari fit-Tanzanija it-tabib waqt li kienet jattendi għal xaħat li daħal f'din il-kamra biex ikun jista' jieħu ħsiebu sakemm jara l-din il-mara daħlet persuna oħra muġuwa b'mard differenti u da kellu jazel, kellu jagħmel lazla u djemu il-min ħaj salva minn daw it dik l hija ija fidejna, il-min ħan salvaw minn daw it u dik propju li tamel missjo, li tamel kem jista jkun ta' trezza sptarijiet, ta' trezza eh, kliniks nibatu l-medicina u nibatu l-apparat, biex kem jista jkun nibqaw insalvaw ħajiet. Pero l-lum għet nitkellmu fuq il-maternita. Mendi, sissa tkellimna fuq l-Afrika, u naf li mortu koll f'postijiet oħra, mux bis fl-Afrika, ma mort fl-Asja u anki fis south Amerika. L-istess situazzjoni di jeda, il-situazzjoni il situazzjoni tal il-situazzjoni s-saxħa tal-isptarijiet. Tal, tal Infimni, metta t il-pajizi, bazikament, Kolla u ma l-istess, ġifiri dana, inti l-isptar ma nistawx nimmaginaw kif inu, jek naraw l-isptar ta' għana mater dej. Kollok t-diskrivi s-sptar. Mux dal-li mort l-Uganda, sejna tu s-ideja uħra. Għamin mort ġifiri ġo s-sptarijiet fejn per eżempju lan azbissandom għaw il tafkif ma kollok id-drip. Daw ġifiri jabdu ġerri kan. il-ġerikan u jibda joħroċ il-likwidu minn ġofieħi ġifiri

jina niftakar meta kuk meta mort ħajti, um, meta kiena me terra għajmin, I mean, bdew jaqtaw, per saqajn min estetik. Infatti jekk qed l kollega tiegħi qed għal ħares jaqa' xi bini jkun xi aftershocks u jaqa' xi ħaġa fuqna. Għax danna dan jaqbdu jaqdu jaqtaw lek dak il-ħin ġifieri idejk biżejn. Ma jiriskjawx għax da end of the day qed jirriskjaw ukoll li titlef il-ħajja. Iva, ma ifni l-qas nista' nimmaġna li xi ħadd jaqtal idejha mingħajr anestetik laqas ta'

Muħalma, għat li jt-titkellem tkellem jena ġitni xena ta' star tal-maternita jħol li rajt fil-Malawi, minn barra jider star diċenti, jder star għal qasnadif ecc. Pero daw kellom nuqqas gbir ta' ilma. U għahda ta' aħna nafu li għahda mill iktar problemi. Ta' problemi hija ta' ilma Ek, meta tibda ta' rada u laffarietek. Fis-sens għana, mux. Mhux li imurġu s-sptar, għanzi l-sptar ta' għana kollu għemmi t-tabelli kif għandek taħse l-dejk l-ħin kollu biex inti ma tkunx t-istatik kontamina jowin kalla iġġor il mikrobi ecc. F'daw l-istarit ma jizzistux daw la fajanzi laqqa s-semmil ma. Ek, speċi xibda d-dej minn moħħog. Għalulna u koll il-li dini għaproblema gbira il-li ju inti għatmeta għandek s-sptar xini l-iktar importanti il-li kollok l-istrumenti kolla notfa. Għax imbat il-kontaminazzjoni iktar ħaxxerret martu, x, u għanka kunem mart sivir ġviri bħal-AIDS u għek ġviri ma jistaxi kollok sptar minnajr indafa tal-biza. Wasalna jissa biex nibdow nikkonkludu dan il-programmi għor, it-tini programm, il-sensi la ek mendiet nitkelmu fuq il-nisa, fuq it-tfal, eh, meta tara dan kollu, Hemm xi ħaġa li ttik kuraġġ, hemm xi ħaġa li tgħid eħe, hemm din it-tini kuraġġ biex l-affarijiet ma jibqgħu xekk. Le jiena għamilt ħafna kuraġġ għax jiena għajmin mort hemmhekk Luganda sad l-aħħar u naf illi hemm il-proġetti bil-flus tal-Maltin il ġit kollu l-qegħdin jagħmlu. Il-ġid kollu l-qegħdin jagħmlu l-Maltin huwa inkredibli ġviri, ħafna ħafna u jena diġa rajt proġetti illi għamlu diġa u proġetti illi huma li għal-futur ġviri ħajkunu għedin jamlu għom. Ġviri, inkredibli l-poplu malti, ġviri, kem għamel ġit, laqsu stess ma il-ġit kollu li għet jamel. Ġviri, vera, mux korraċ ta' vera, ħat pjaċir illi, anka fil-waqt il-maratona, rekem ta' u n-nis. Zivirtaw il-flus, għax jafu il-flus ħajmorru għal-proġetti li ħaj salvaw il-ħajet ta' n-nis. Ekku, infatti daw il-proġetti li semmejna ftit mill-proġetti li semejna, ma um, kollu kontribut tal-poplu malti. Ġifja, ħana kbira, jena ħopnejda ħana il-missjo niffacilitaw il-proċess. Għandek il, il, il nis li jati għatu il-donazzjonijiet, il-missjo li jati s dawn il-proġetti, u ħana permess tal-donazzjonijiet li ħana nirċivu, naddu għom u namlu daw il-proġetti. U ma semmejt inti l-Uganda rajna sptar li kważi jissa wasanna fl-axħar fazi tijaw, il-Tanzania emżu l-sptarijiet uħra li bġew mibnija minn missjo mux bis Malta, misjo tajab, nejdu li missjo jgħu organizazzjoni internazjonali u għanna pajizi uħra li kollet jikontribuixu biex natuwa importanza. Aħna nal -na għaw -wow issa dan il-program, programm programiħor programm interessanti. Grazie Mendi li kont mana. Ħankunu qed nittrattaw is-saħħa program partikolari l-lum it-trattajna is saħħa fejt it il-maternita. Pero s saħħa miex il-maternita biss hija il kura ta' tfal hija l-operazzjoniet li jisiru semmejna l-AIDS u xet jiġri fl-Etjopja wara in nies li jispiċċaw blades mill-isptar kif qed jgħinuhom biex daw jintegraw lura fis soċjetà U ħafna u ħafna proġetti oħra u ħafna intervisti oħra ħankunu qed nittrattaw ukoll l-ilma kemm huwa bżonn illum mistejna ftit żgħira l-ilma u s-saħħa kemm huwa importanti fis-saħħa, però lil ma mhux fis-saħħa fil-bidi jew f'affarijiet ta' dawn u ma temi li ħankunu qed nittrattaw f'programmi oħra missjo. Min irid isegwi l-programmi tagħna ma jkunx forsi bidieħ mill-bidu jew qed jerġa' jisimgħu jista' jagħmel dan fuq il-mezzi soċjali tagħna u anki jisegwi fuq il-YouTube channel ta' RTK 103, inkluż koll il-paġna ta' Facebook ta', ta RTK 103, minn il informazzjoni ta' missio jistu jitħol fil website www.missio.org.mt, jew inkella fuq il mezzi soċjali inkluz il-Facebook Missio Malta. Jekk xaħat t ċempel biex anki kun jista' jissapporti xewet mil-proġetti, irriti għamil dan fuq 36-36962 Għal dan sand jena inselmi l nalaq dal-program billin li l li kontu maħna li semmija li kontu maħna l-program jihor u namlu appuntament għal diħla. Pero, Però u koll li s-segwuna il sebt fil s jew il-ħat fl-offsinar u 35 minuta. Inslim.